Nilqakom għal programm News.mt, programm li se jkun qed joffri l-opportunità li l-ġurnalisti jesploraw f'aktar dettallu jisaqsu dejjem dawk il-mistoqsijiet li intom it-telespettaturi tkunu qegħdin tistaqsu. L-ewwel storja se toħodna propju fi Brussell fejn il-Kummissarju Ewropew nominat mill-Gvern Malti Carmenu Vella għad tal-iskrutinju tal-membri tal-Parlament Ewropew u dan sabiex ikun deċiż jekk jagħmilx parti mill-Kummissjoni Ewropea. Naraw. Kienet diffiċli u teknika sessjoni ta' tnejn ta' Carmenu Vella fejn hemmhekk irrisponda l-45 mistoqsija dwar il-pjan tal-Kummissjoni fil-qasam marittimu, is-sajt u l-ambjent. Dan juri kemm dawn is-suġġetti huma importanti għal pajjiżi Ewropej u kemm huwa importanti dan il-portafolli li Juncker ta' lil Carmenu Vella, l-iktar portafoll importanti li qatt kellu pajjiżna. L-għażla tal-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker li jaqgħad dawn l-oqsma f'portafoll wieħed ħolqot xi ftit ta' xettiċiżmu. Iżda l-aktar minn darba Carmenu Vella sostna li dawn it-tliet oqsma jistgħu jimxu flimkien u li l-ebda qasam ma kien se jkun traskurat. Jispjega kif il-Kummissjoni biħsiebha tiffoka fuq is-sostenibilità tal-ambjent, is-sajt u l-qasam marittimu biex dawn isarfu futur ekonomiku b'saħħtu. Illum ma tistax toqgħod tgħid l-ambjent kontra l-ekonomija jew l-ekonomija kontra l-ambjent. Illum dawn it-tnejn iridu jimxu flimkien biex jagħtuna futur sostenibbli. Fi smieħ ta' 3 sigħat fejn Vella wieġeb għal domanda wara oħra, ħafna membri tal-Parlament Ewropew ippretendew li Carmenu Vella jikkommetti ruħu dwar diversi problemi li ilhom preżenti snin u meta m'għamilx dan deru jkemmxu xoftejhom. Għal dan, Carmenu Vella reaġixxa hekk. Inti qabel ma twiegħed xi ħaġa trid tkun ċert li dak li se twiegħed tista' twettqu. Jiena llum laqqas naf għadni jekk se ngħaddi għall-Kummissarju jew le kif nista' naqbad u nwieħed. Barra minn hekk meta huma jistaqsuk xi ħaġa u inti twiegħed imbagħad tista' ssib wara li kien hemm raġunijiet għalfejn dik ma ngħatax qabel jew kien hemm raġunijiet jistgħu jkunu raġunijiet ekonomiċi, raġunijiet politiċi, raġunijiet xjentifiċi, raġunijiet ambjentali, jiġifieri tant fuq kull deċiżjoni jidħlu considerations illi ikun irresponsabbli jekk taqbad tikkommetti ruħek. Alfred Sant, il-kap ta' delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew, der sodisfatt bil-wirja ta' Vella. Minix mistaġeb biha, għax naf li Carmenu Vella huwa bniedem ta' kapaċitajiet kbar, minn snin twali li naħdem qrib miegħu. Kellu preżentazzjoni tajba ħafna llum, kalma, onesta, ma provax jaħbi l-isfidi u l-problemi, wera sa fejn jara li l-affarijiet jistgħu jitwasslu. Kien sinċir fil-mod kif iffaċċja l-mistoqsijiet illi ntqalu lilu u anki foqsma fejn kien għadu għal raġunijiet ċari mhux daqstant intis fihom għal sa fejn wasal sa issa u kif josibu jaħdem aktar quddiem. Kellu laqgħa tajba ħafna fl-opinjoni tiegħi anki waqt li kienet għaddejja seduta kien hemm uħud minn sħabna fil-grupp tas-Soċjalisti li ġew jgħiduli sejr tajjeb ħafna. Anke l-membru tal-Parlament Ewropew Marni Mizzi kellha kliem ta' tifħir. Jiena naħseb li performance ta' Carmenu Vella kienet sodisfaċenti immens, kien preparat, ma kellux mistoqsijiet faċli, kellu ħafna mistoqsijiet tekniċi, kienet sezzjoni fejn 3 sigħat pressjoni kbira fuqu, però jiena naħseb li Carmenu Vella id-deliverja. Carmenu Vella wieġeb fil-maġġoranza tiegħu mod konvinċenti ħafna. Minkejja li Miriam Dan li tifforma parti mill-Kumitat tal-Ambjent ima pparteċipatx fis-seduta dan minħabba li ddikjarat li dan jista' jwassal għal konflitt interess ta' Vella u missier ir-raġel tagħha. Intant ismih fil-Kumitat kien it-tieni stadju ta' skrutinju dan għax qabel kien diġà mitlub jibgħat ir-risposti għal diversi mistoqsijiet tekniċi li sarulu. Dwar din il-proċedura kellimna lil Angelo Ketkuti mill-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew. Dan it-tip ta' proċeduri jiġu deċiżi skont ir-riżultat tal-elezzjoni. Mela allura in-numru ta' mistoqsijiet li jiġu li jitpoġġew kemm fis-sessjoni u anke bil-miktub dawk li qed tirreferi għalihom inti jiġu deċiżi skont li mu l-ikbar gruppi kollu l-akbar numru ta' mistoqsijiet u l-gruppi l-oħra allura kollox b'sens ta' proporzjoni kollhom numru inqas. Fi żmien 24 siegħa mis-seduta l-gruppi politiċi jagħmlu evalwazzjoni dwar il-kummissarju nominat. Jista' jkun hemm xi indikazzjonijiet dwar x'jaħsbu dawn dwar in-nominazzjoni iżda l-approvazzjoni uffiċjali tal-Kummissjoni l-ġdida ta' Juncker issir 24 siegħa wara l-aħħar seduta, jiġifieri bħallum ġimgħa.
Jidher li l-parir ta' dawn il-kumitati se jkun favorevoli u l-Parlament Ewropew jivvota dwar il-ħatra fil-plenarja li jmiss fit-22 ta' Ottubru. Issa jiltaqgħu il-koordinaturi imbagħad huma jieħdu d-deċiżjoni kif mortin. Jiena nispera li jaraw illi semi tajtu. Se ngħaddu issa għal storja li turi li fejn hemm il-ħajja hemm it-tama, ma fejn hemm l-imħabba hemm it-tama wkoll. Se nintaqgħu ma' koppja partikolari li duriet id-determinazzjoni illi tieħu l-pass li jmiss minkejja kollox. Kelvin u Ornella, koppja ta' 33 u 24 sena li ltaqgħu 7 snin ilu. Iltqajna ġo Bar, ġo Paċeville. Inna flimkien 7 snin. Jien l-ewwel hekk rajta la xahar hekk isnad grazzja magħha mal-ewwel kif rajta. Xahar. Bħal kull koppja meta bdew jiffrekwentaw lil xulxin bdew jiltaqgħu ma' tlajja u nżul u bdew jindunaw li flimkien kienu lesti jaffaċċjaw ħafna xorti. Isek tgħid dirajt għaddejt nduna fil-żmien forsi ħin diffiċli tiegħi jinduna u jien ninduna f'tiegħu bħal speċi, fimt? Li ma kienux jafu Ornella u Kelvin u li l-isfidi li kellhom jiltaqgħu magħhom kienu kbar. Kollox beda 3 snin ilu, meta kienu ilhom 4 snin flimkien. L-ewwel intafgħu li saqajja u indunajt volieri għax indunat omma u qalt li mxi issa qalt li għand it-tabib. U morna għand it-tabib kif iċċekkja l-affarijiet. Omma tagħha bħal ħażin dak il-ħin. U di għax għalli ġri l-isptar li pressjoni għandek, minn hemm indunajna. U mbagħad testijiet u hekk u dana ħad li t-test u għalli għandek ġi fil-ħodu kmieni għalli għandek problema għalli fil-kliwi. Qed laqqas naf x'inhu ma jien, ma kontx naf. U spjegali l-affarijiet għalli issa għalli kellna nagħmlu lek naqra bħala operazzjoni żgħira biex tiddeċiedi kif ħataħdem jekkux bil-magna tal-isptar jew bil-magna tad-dar tad-desażijat bil-lejl. Kelvin beda juża l-magna li titqabbad id-dar. Wara li għaddi ċertu ammont ta' ħin li fih Kelvin ma jkunx mal-magna jibda jħossu bla saħħa. Il-ħajja ta' Kelvin u Ornella bħala koppja kellha tieħu żvolta differenti għal kollox minn kif kienu qegħdin jistennew. Kelvin diġà għamel 2 interventi relatati mal-mart fil-kliwi. Ornella stqarret kemm ikun diffiċli għaliha meta tisħel tittardi għax-xogħol u ma tkunx tista' tassisti lil maħbub tagħha meta jitqabbad fuq il-magna. Staqsejna jekk dan qatt jaqtalhomx qalbhom. Le, m'għandix għaxix. Flok seta' jkunu stajt inkun jien u bil-kuraġġ. Bil-kuraġġ. Timxi ġurnata b'ġurnata. Dik l-aħjar. U mhux għalina biss ġifieri għal minnu bil-problema timxi ġurnata b'ġurnata u ma taqtax qalbek. 10 xhur ilu b'kuraġġ kbir Ornella ddeċidiet tara jekk il-maħbub tagħha huwiex lest għal pass li jmiss. Iddeċidew li jiżżewġu. Deċidejt jien saqsejtu wkoll. Imma mbagħad iddeċidejna flimkien u għadna fimni għal xulxin. Ġifieri ma nqogħdux minn għal xulxin, sija u sija jiena ġifieri, imma jiena għatlu iva. Tella rajtin ukoll. Minkejja li l-koppja qed taffaċċja mart serju u kroniku, m'hemmx post għal qtieħ il-qalb. Ħadd ma qatanna qalbna ta' u laqqas aħna ġifieri, laqqas aħna. Għas xejn. Normali. Timxi ġurnata b'ġurnata u. Ninsa li eżempju issa tant drajt tal-magna. Li ninsa li tiġi parti minn ħajtek. Għasna tikas. U terġa' ġifieri laqqas tgħid tiġi parti minn ħajtu biss, tiġi minn ħajjit kulħadd. B'umiltà Ornella stqarret magħna li biex tiqpa' soda fit-tip ta' relazzjoni li għandhom ma tistax tbaxxi rasa għad-djufija. Ta' kuraġġ tkun mhux għax jinxi dan ta' ma tkun iddedikata, fimt li tgħid bekk għadna l-pasta żwieġ għax għedna żgur għal xulxin u jħobni nħobbu ġifieri bħal speċi tifhem x'inhi bla ma trid. Staqsejna kif iħarsu lejn il-possibilità li l-qoddim iġibu tfal fid-dinja u x'implikazzjoni jista' jkollu dan fuq il-kundizzjoni ta' Kelvin.
mhux sejjer ma taħsibx taħseb. Imma ma taqtax qalbek. Fidej il-bambin ma xaħat minn tarrina l-qaluli li għadu kam iż-żewġ u kellu tfal. Xaħati iż-żewġ għandu tfal. Bla problemi, normali. It-tama li Kelvin isib kilwa taqbel miegħu, kemm Ornella kif ukoll missieru provaw jagħtuh kilwa minn tagħhom, imma dawn ma qablux ma' tip ta' dem ta' Kelvin. Issa qegħdin fuq lista sawa għandna jien 3 snin fuq hemm min ilu iktar jistenna sawa. Forsi bej 4 jew 6 snin jien qala bniedem li jkun imissek kilwa. B'waħda, kilwa waħda, jekk tirnexxi dejjem għandek tgħaddi normali. Min barra d-donor card, Kelvin iħeġġeġ lin-nies jagħtu d-dem mingħajr id-dem ta' ħaddieħor ċertu interventi ma jkunux jistgħu jsirulu. Jiena pereżempju nibża ħafna. Jien bħalhom kont. Nibża mill-injection, illum il-ġurnata noħodha kuljum. Ġieli kuljum ġieli darti fil-ġimgħa skont id-dmija. Koraċċu. Ħajjet min ibati bil-kliewi mhijiex faċli. Iżda Ornella xtaqet tgħid grazzi. Grazzi kbira tmur għall-familjari tagħna u ħbieb tal-għajnuna u s-sapport billi jtumna. Nirringrazzaw lil-rina l-unit tal-paċenzja u dedikazzjoni kbira li għandhom lejn il-pazjenti. Kelvin irringrazzja li ċiklisti tal-Life Cycle li jaqtfu appuntu biex nisbħalu ikunu jistgħu jkollhom il-magna li żommhom ħajjin id-dar tagħhom stess. Fl-aħħar nett, bidmuħ fajnejha, Ornella temmet b'dan il-messaġġ. Ħobbu li xulxin, taqtaw qalbkom qatt u l-kuraġġ huwa nofs il-fejqan. U ta' kull ġimgħa fil-programm News.mt se jibda jkollna persuna li magħha niddiskutu xi ħaġa li tkun fl-aħbarijiet fil-perjodu ta' qabel. Għal din il-ġimgħa magħna lil Joe Vella Bonnici, chairman ta' Identity Malta, li miegħek xtaqt niddiskuti l-aħħar aħbarijiet brabta mal-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Il-programm kien f'diskussjoni twila fl-aħħar xhur, anke f'kontroversja, u xtaqt naraw ftit issa li bdew jidħlu l-applikazzjonijiet fi xedin jisu il-kontroversja naqset xi ftit u l-programm beda jaħdem. Sa issa fix-xhur li meta daħal dan il-programm ta' ċittadinanza b'investiment, Identity Malta kemm għandha applikazzjonijiet mingħand investituri potenzjali? Jekk b'mod effettiv speċjalna bdejna f'April li għadda nitkellmu u nilqgħu l-applikazzjonijiet. Ovvjament, illum kellna kondizzjoni ta' residenza, allura il-programm kif ippjanat kellu jinqasam fit-tnejn. L-ewwel parti tal-applikazzjoni tkun f'termini li dak li jkun irid jibda l-perjodu ta' residenza, u mbagħad wara jagħmel applikazzjoni jew matul dak is-sena jibna applikazzjoni għaċ-ċittadinanza. Sissa għandna qisu 250 applikazzjoni għar-residenza li nisperaw li eventwalment ovvjament il-maġġor parti minnhom jieħtlu bħala applikazzjoni. Dal-250 sissa x'ikunu għamlu jkunu ddikjaraw l-interess, ikunu jħallsu miżata, jkunu bdew xi proċess? So, ftit minn kollox, ġifieri da jridu jħallsu miżata, ġifieri biex jitolbuhom residenza, jibdew il-proċess ta' residenza, naħduhom il-biometrics, nagħmlu due diligence ħafif fuqhom, u ovvjament mbagħad jimlew ukoll ċertu formali. Mbagħad kifet qabel ikollhom sena żmien li fiha jistgħu jissubmittjaw l-application sħiħa u aħna jkollna ċans nassessjawha u naraw li dik il-persuna tikkwalifika għall-programm. X'tip ta' persuni qed tiltaqgħu magħhom? Jiġifieri il-Prim Ministru pereżempju sikwit jitkellem dwar nies ta' talent, imma x'tip ta' persuni qed tiltaqgħu magħhom? Tiskanta ġifieri huma background varju biex ngħidlek, ġifieri ma tistax tgħid huma kollha businessmen jew hekk, huma kollha bisfond differenti wieħed mill-ieħor, però li timpressjonali li hija mhix in-numru biss jiena għand 250. Però il-kwalità tan-nies li ġejjin, jiena għamilt żmien ġifieri ħajti għexta fid-dinja tan-negozju, kien xogħol li nġib l-investiment lejn Malta, kien l-ewwel xogħol tiegħi, u nista' ngħid li l-kwalità ta' nies li ġejjin huma ta' kwalità għolja ħafna. U din hija naħseb l-ikbar ċertifikat li jista' jkollna li ma nix qed inġibu nies ta' daqqa ngħidilhom imma nies li qed nitkellmu flus kbar ġifieri.
u li daw għandhom potenzjal li jagħmlu diversi proġetti f'Malta u li waslu għall-investiment li fl-aħħar mill-aħħar joħloq jobs impjiegi tajbin għal. Min fejn ġejjin dawn nies? Ħatajdli minn kull parti tad-dinja, ma hemm jinnaf pajjiżi, kontinenti li qed inislu interess aktar minn oħrajn, pereżempju riċentament il-Prim Ministru kien qed jitkellem dwar is-suġġett fl-Istati Uniti. L-iktar li kellna domanda sissa hija mill-Asja u mill-ex Unjoni Sovjetika, ġifieri Russi u dawk il-naħat. Però għandna wkoll kif qed tajjeb inti interess minn kull rokra tad-dinja, inkluż nista' ngħid minn Ewropej, ġifieri hemmhekk tiskanta nies fil-Unjoni Ewropea li jiġu jgħidulek isma' jiena interessat l-passaport Malti bniedem mill-Ewropa. Jista' jkun pereżempju xogħol minnhom kellna residenti Malta, nies li ġa jgħixu il-post joġobhom, rabtu qalbhom ma' dal-pajjiż u ovvjament jħossu li jekk ikollhom iċ-ċittadinanza jkunu biex ngħidu hekk laħqu l-milja tal-preżenza tagħhom f'pajjiżna. Bħal dawk jaf ikunu diġà sodisfaw il-kriterju ta' residenza. Dak il-każ iva. Kemm il-darba semmejtu r-rabta li l-applikant irid ikollu ma' Malta, din kienet waħda mill-kontroversji, x'tip ta' rabta qegħdin tfittxu? Aħna ovvjament nixtiequ jkollhom preżenza fiżika kemm jista' jkun fit-tul hawnhekk, però mhix l-unika konsiderazzjoni, aħna qed nitolbuhom kull individwu on its own speċi li jgħidulna huma x'huma jissuġġerixxu biex jilħqu il-kondizzjoni, aħna għandna diversi kriterji li nimxu magħhom u jekk jilħaq dawk il-kriterji ovvjament intuh il-go ahead li jekk iwettaq dak il-programm aħna fl-aħħar tas-sena nkunu nistgħu nikkonsidrawha bħala li laħaq il-kondizzjoni ta' residenza. Aħna dejjem nitkellmu li ħaġa importanti mhux biss kemm jagħmel fiżikament f'Malta, imma wkoll it-tip ta' relazzjoni, il-link li għandu ma' pajjiżna. Xi kontribwixxi lejn pajjiż? Bħala jekk għandu xi business, jekk għandu xi il-familja u dal-affarijiet. Kemm qed jgħin illi dan huwa l-uniku programm approvat mill-Kummissjoni Ewropea? Fimni, jgħin mhux ma jgħinx il-verità, però naħseb li l-programm jibbieħ lilu nnifsu biex ngħidlek, jiġifieri għax fl-aħħar mill-aħħar huwa l-pajjiż. Jiena kien hemm xi ħadd qalli ġew jien l-iktar importanti għalija hija l-pajjiż u min ħajkun li jieħol li ħajapplika. Fis-sens li dan jisek qiegħed inti ġo soċjetà u tħossok gburi li inti parti minn dik is-soċjetà. Aħna illum bil-lifestyle tagħna, bil-opportunitajiet ta' investiment li qed noffru, Malta nħossu li għandha prodott, għandha offerta, aħna ma tkellmux fuq passaport. Il-passaport huwa xi ħaġa anċillari. Imma il-lifestyle, l-istil ta' ħajja f'Malta, l-opportunitajiet ta' business, ta' ekonomija li hawn, ovvjament qed jħajru l dawn in-nies biex jiġu wkoll f'pajjiżna. Xi kemm hemm aġenziji lokali u anke internazzjonali illi qegħdin iservu ta' aġenti ta' dan il-programm. Jiena naf illi anke fost dawk illi qed jippromovu dan il-programm hemm uħud li forsi fil-passat kritikawh xi ftit. Jidher li issa jiġbed l-interess ta' il-professjonisti kollha fis-settur. Xi kemm hemm aġenti? Għandna iktar minn 90. Ġifieri meta tgħid għandek kumpaniji kbar stabiliti ta' avukati, ta' accountants, u għandek ukoll dawk li huma żgħar, ġifieri hemm taħlita sħiħa, però kif qed tgħid tajjeb inti l-fatt li għandna 90 minnhom dawn li attivament qegħdin jippromovu dan il-programm għalina huwa ta' sodisfazzjon kbir. Tagħmlu livelli differenti ta' due diligence, tagħmlu due diligence mal-ewwel applikazzjoni u mbagħad aktar tard, u ma jħassibkomx li jekk tkunu qed tafsu ħafna tistgħu titilfu investituri potenzjali? Jiena ma jinkwitana xejn, tifri kif qed ngħidu mhix kwistjoni ta' numri biss, anzi aħna pajjiżna u wieħed żgħir l-ammont li nistgħu nossorbu huwa limitat, aħna l-importanti anke wara dak kollu għaddejna minnu huwa li nagħmlu due diligence kollu meħtieġ biex nagħmlu ċert li jekk jista' jkun ma jaħrab in-naħat. Ġifieri qed nagħmlu minn kollox u kultant hekk hemm bżonn nisbaljaw billi nkunu iktar attenti. Forsi favur il-kawtela? Favur il-kawtela, fis-sens li kif qed ngħid qabel aħna l-aħħar ħaġa li rridu li jkun hemm xi ħadd li jgħaddilna mill-arbil meta mhux suppost u mbagħad ikollna niffaċċjaw il-konsegwenzi wara. Ġifieri nista' nassigurak li aħna min-naħa tagħna qed nagħmlu r-riċerka kollha meħtieġa biex dik il-persuna nkunu nafu sew il-passat tagħhom
u l-persuna tagħha u nagħmlu ċert li ma jaħrabilna xejn. L-aħħar domanda forsi, tul din l-intervista qasir semmejt kemm il-darba l-kelma investiment, imma investiment mhux f'termini ta' dal-programm biss. Tara li dawk li jidħlu parti minn dan il-programm jistgħu allura mbagħad ikunu fetħlhom il-bib biex jinvestu f'partijiet oħra tal-ekonomija Malti u allura jkun hemm dan l-effett? Aħna għalina dak huwa l-ikbar sfida li għandna. Ovvjament kull min ħajapplika jaf x'inhu huma l-kondizzjonijiet li titħallas kontribuzzjoni ta' 650,000 li tixtri jew tikri proprjetà, ġifieri dak kulħadd jafhom. Però xorna bħala Identity Malta hija li nagħmlu ċert li da ma jaqafx hemm, però di tkun biss iċ-ċavetta biex hu jinvesti fl-oqsma tal-ekonomija tagħna, għandna min interessat li jixtri lukandi, min interessat li jixtri banek, min irid jagħmel financial services, għandek interess divers. U aħna xogħolna hu li dan niffaċilitah ovvjament flimkien mal-istituzzjonijiet lokali l-oħra. Joe Vella Bonnici, grazzi li kont magħna għal din il-parti ta' News MT kompli b'aktar servizzi. Semmorru issa l-Belt Valletta mal-400,000 persuna kull sena iżżur il-Konkatedral ta' San Ġwan, konkatedral illi nbena fis-seklu 16. Mhux ta' bxejn għalhekk illi r-restawr kien f'waqtu. Fis-servizz li jmissu wkoll se nintaqgħu ma' nies li żaru l-Konkatedral għall-ewwel darba. Naraw x'kienet ir-reazzjoni tagħhom. Il-belt kapitali ta' pajjiżna hija monija b'postijiet storiċi tal-ikbar valur. Fosthom knisja mibnija f'nofs l-istess belt bħala turija tal-importanza mogħtija mill-mexxija ta' dak iż-żmien li twemmin tagħhom. U jekk dak iż-żmien il-post ingħata ħafna importanza, l-istess qiegħed jiġri llum. Il-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta bħalissa jinsab għaddej minn restawr fuq il-faċċata tiegħu. Dan huwa fil-fatt l-iktar monument storiku f'Malta li jżuruh turisti, inkluż anke mexxejja u kapijiet ta' awtorità li jkunu qed iżuru Malta. Fosthom riċentament il-Prinċep William. U stmat li mal-400,000 persuna iżuru l-Konkatedral fis-sena. Ħarsa ħafifa lejn TripAdvisor turi kif mijiet jikkonsidraw dan il-post bħala wieħed eċċellenti, filwaqt li kien deskritt mill-barranin bħala stunning, magnificent u amazing. Il-Gran Mastru Gian della Cassier kien bena din il-knisja lura fl-1577, bini li ħallas għalih minn butu stess. Il-kuratur tal-Fondazzjoni ta' San Ġwan Cynthia De Giorgio spjegat li l-ġebla li ntużat kienet waħda kemm xejn fraġli. Ġiet mibnija mill-ġebla Glomicerina li hija ġebla Maltija bil-Malti ngħidula franka u l-natura tagħha din it-tip ta' ġebla mhijiex ġebla iebsa. Biżmien u bl-elementi naturali il-ġebla marret għall-ar. Għalhekk il-ħtieġa tal-proġett tar-restawr li qed jindirizza numru ta' fatturi li mhux qed jagħtu ġieħ lill-faċċata. Fost dawn hemm dbajja u kuluri, niċeċ li nġema fihom it-trab u ma tnaddafx bix-xita, swidija kkawżata mill-ilma, tmermir jew tfellil tal-ġebel kif ukoll każijiet fejn il-ġebla nqasmet għax ma tpoġġiet skont kif kienet fil-barriera. Ir-restawr qed isir b'metodi u teknoloġija riċenti, bis-sem ta' 8 esperti mid-Direttorat tar-Restawr. Il-perit tal-proġett Jean Frendo spjegat iżjed dwar dan. Fejn nistgħu nżommu l-ġebel oriġinali, ovvjament dejjem ħanżommu l-ġebel oriġinali, però fejn naraw li l-ġebel huwa wis immermer u deteriorat, ovvjament inbidluh. Hemm partijiet fejn dan ma jkunx jista' jsir, fejn pereżempju l-arka tan-naħa ta' fuq, ara f'dak il-każ ninjettaw kimiki apposta bħal epoxy resin u kimiki oħra. L-aspett arkitettoniku tal-faċċata qed jingħata importanza wkoll. Ix-xwieki tal-faċċata kemm jista' jkun noqgħdu attenti biex nerġgħu kien hemm xi ġebel nieqes, nippruvaw jew nbidlu l-ġebel ħalli l-linji tal-arkitettonikament tal-faċċata jerġgħu jinqraw kif kienu oriġinali. Ta' min jinnota li l-faċċata għandha numru ta' effetti li ħallew splużjonijiet ta' bombi tat-tieni gwerra dinjija. Dawn se jinżammu bħala tifkira ta' dak li ġara. Il-perit Frendo spjegat ukoll li l-klima tħalli impatt negattiv ukoll minħabba xquq fil-bini li minnhom jidħol l-ilma. Interventi oħra fuq il-faċċata tal-Konkatedral kienu saru, iżda dak li se jsir issa se jkun l-ewwel wieħed komplut. Interventi li saru fil-passat x'aktarx wara l-gwerra
u anka fis-snin 80 għal aħħar tas-snin 80 u l-bidu tas-snin 90, il-ġebla li ntużat kienet differenti mill-ġebla oriġinali. Allura kemm għadda ċertu ammont ta' żmien, xorta ma ħadix dik il-patina, dak il-kulur ħamrani li kellha il-ġebla li nbniet biha il-faċċata. Huwa mistenni li x-xogħol fuq il-faċċata ewlenija li hija kbira 920 metru kwadru jitlesta wara sena, għalkemm il-prijorità tiqpa l-kwalità tax-xogħol. Ix-xogħol qed jisir b'mod sensittiv ħafna u kull ġebla qiegħda tiġi studjata u ħadd tiġi restawrata u ntuha l-attenzjoni li jkun xira u li kollha bżonn. Għaddejja ħidma wkoll fuq il-kamp nari tal-istess konkatedral li huma kbar 980 metru kwadru. Ħidma li mistennija tieħu sena u nofs oħra. In-nefqa totali għaż-żewġ proġetti se tqarreb il-580,000 euro. Il-proġett ta' restawr mistenni jkun lest fil-ħin għaċ-ċelebrazzjoni tal-V18, meta l-Belt Valletta tiċċelebra l-Kapitali Ewropea tal-Kultura fl-2018. U meta jkun lest, il-post mistenni jiġi apprezzat iktar kemm il-Maltin u t-turisti li jżuruh, li llum diġà jifhmu s-sbuħija u l-kobor tiegħu. As I walked in here, in comparison to walking into St. Peter's, I didn't quite expect such an unbelievable building as this. I am completely awestruck with it. I am. It's probably after St. Peter's the most beautiful building I've been in. It really is. We are very impressed. So by the entrance here, when we walked in, we just expected not such a big, massive church in the inside, and it's very shiny and very kind of playful. It's a beautiful house. So much gold in it and so much history in it. Yeah, it's a beautiful house. Min Brussell l-storja koraġġuża ta' mħabba l-Belt Valletta dawn kollha wasluna fit-tmiem tal-ewwel programm News.mt. Se tkompli l-ħidma fil-Kamra ta' l-Aħbarijiet. Nawguralkom il-lejl it-tajjeb.